Kull ċittadin fi stat demokratiku għandu dritt li jfittex id-drittijiet u kulħadd huwa ħieles li jfittex id-drittijiet tiegħu permezz tal-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Din kienet parti mis-sentenza mill-arbitru għas-servizzi finanzjarji hekk kif infetaħ ilment minn Dr. Mark Anthony Muscat kontra l-Bank HSBC. Dan l-ilment minn Dr. Muscat infetaħ wara li HSBC ħalaqlu l-kontijiet li kellu mal-istess bank u ma għallihx ħallas b'karti ta' kreditu u self mill-istess bank. L-arbitrat innota kif il-bank ma kellux raġun meta fost in-nuqqasijiet li qal li għamel l-mentatur kien għax fetaħ quddiem il-qorti u tribunal industrijali. Minnaħa l-oħra l-mentatur li kienet tieħu l-proċeduri kontra l-bank permezz tal-istituzzjonijiet ma kellux għalfejn jirrikorri għal fuq il-midja soċjali u jsemmi li l-bank kienet jikdeb. L-arbitrar qal kif ħadd m'għandu jirrikorri mill-midja soċjali biex minn għalih jieħu xi forma ta' rimedju.